Illum intom għażiltu li tkomplu it-triq il-qudiem flimkien. Għażiltu it-triq kuraġġuża tad-deċiżjonijiet għaqlin. Deċiżjonijiet li ser jittrasformaw lil dan il-partit u l-ħidma tagħna il-kol flimkien. Huma diversi d-deċiżjonijiet li se jkun qed jieħu fil-jiem li ġejjin il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fosthom brabta mal-finanzi tal-Partit Nazzjonalista. Deċiżjonijiet li hu stess ħabbarhom is-sibt li għadda meta ndirizza l-għeluq tal-Kunsill Ġenerali wara l-appoġġ b'saħħtu illi kiseb mingħand il-kunsilliera. Ser nitlob li jsir inventarju aġġornat tal-assi tal-partit biex dan il-proċess ikun jista' jinbeda u jkollna stampa ċara tal-valur tal-assi tal-partit. Fid-diskors tiegħu Bernard Grech qal il-kumpaniji kummerċjali tal-Partit Nazzjonalista jridu jibdew joperaw bi profitt. Bil-finanzi jibdew jintużaw aħjar sabiex il-Partit Nazzjonalista iwassal il-messaġġ tiegħu bl-aqwa mod possibbli. Deċiżjoni oħra hi li jkun hemm riorganizzazzjoni u dixxilpina tal-istrutturi kollha u ta' kull membru tal-partit mill-irwol tal-kumitati sezzjonali sal-ogħla organi. Li kull min jażel li jkun ta' servizz lill-partit fi kwalunkwe rwol irid iħossu parti minn dan il-partit u jkollu sem attiv fil-ħidma tagħna. Bernard Grech semma kif trid tingħata importanza ikbar lil ferat li jirrappreżentaw oqsma partikolari tas-soċjetà filwaqt li għandha tissaħħaħ l-Akkademja Għażad. L-Għażad sejrin insaħħuha u se tkun akkademja politika li tgħin lill-partit fit-taħriġ tal-kandidati u l-attivisti tiegħu filwaqt li tkun spazju wkoll ta' ħsieb politiku li jgħin lill-partit isawwar il-politika tiegħu. Deċiżjoni oħra hi li tissaħħaħ l-imix tal-Partit Nazzjonalista. Irridu li minkejja li nkomplu nkunu kburin bil-kisbiet li l-Partit Nazzjonalista kiseb għal pajjiżna, naraw kif din l-identità mingħajr ma tintilef tiġi aġġornata għaż-żminijiet tal-lum. Bernard Grech qal li għandu jkun hemm koordinatur tal-kandidati sabiex jara li dawk il-kandidati li ma jiġux eletti jibqgħu jiġu konsultati dwar il-politika tal-Partit Nazzjonalista. Apparti dan se jissaħħaħ l-irwol ta' President ta' Dialogu Soċjali u ta' Riċerka Politika u tkompli tissaħħaħ il-ħidma tal-clusters. Se nwaqqaf tim ta' riċerka aġġornata u tfassil ta' politika immexxi minn President ta' Riċerka Politika li jkun jikkoordina wkoll il-ħidma tal-clusters. Dan it-tim irid jiffinalizza il-manifesti tal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Konsilli Lokali. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li se jibqa' jkun viċin in-nies f'kull lokalità filwaqt il-partit se jkollu sistema effiċjenti ta' customer care sabiex ikun hemm komunikazzjoni iktar effettiva. Dak li għandu x'jaqsam mal-medja Bernard Grech qal li wasal iż-żmien li jkun hemm riforma anke f'dan is-settur. Deċiżjonijiet li ser nieħdu sejrin iweldu partit aktar organizzat, partit aktar b'saħħtu u partit aktar effiċjenti. Marija Franca Lanza, Annet News.